Philistine flimkien ma' Christian. Fittix torri filosofi u poeti biex mistoqsija li l-om staqsejt xini l-imħabba kbira ta' zaza din it-tweġiba f'qalbi ħassejt l-imħabbiba ġobewza kissa ħaġa li qalbek tmiss u li sejħula kiss l-imħabbibewza helwa sokkor li jimbuttaw ix-xiftej waqt li jenal u lajnejn u waqt il-qalb tambar bil-ħerqa u tħoss il-vini jikwu bin-nar so jek tingħata ċar jew bis-serqa fin-nofs tal-lejla fl-eqel tan-nar mor sibt il-freaks, Hells Angels u l-hippies u l-mistoqsija lilhom tennejt l-istess weġiba dejjem ħadd minnhom u mħabba fi kliem dawn kollha jinġejt l-imħabbiba ġobewza kissa ħaġa li qalbek tmiss u li sejħula kiss l-imħabbibewza helwa sokkor li jimbuttaw ix-xiftej waqt li jingħalqu l-għajnejn kemm Italjani u kemm l-Ispanjoli il-Ġermaniżi, Ingliżi u Maltin saqsejthom kollha x'jifhmu bl-imħabba u t-tweġiba tagħhom din l-imħabbiba ġobewza kissa ħaġa li qalbek tmiss u li sejħula kiss l-imħabbibewza helwa sokkor li jimbuttaw li xiftejn waqt li jingħalqu l-għajnejn l-imħabbiba ġobewza u kiss. Alright, kolla xokej. Ħaqqa flaus ta' ħaqqa flaus. Mamma mia! Dejtna l-hom. Kienu libsejn isu roza u fakkantiet il-kulur vera simili. Imma u jitċalu, imma fl-imkien eżat, vera dal-filmat vera ħelu. Ħalli nara fej kienu għamluħ dak iż-żmien. Ġirin għal-kem kontat nizajra. U għat li tinkantaw għet nara dak il-klimet kos u kem konna innoċenti dak iż-żmien ħafna li kienet bewsa kienet bis-serqa qed tifhem u llum il-ġurnata. Ma insomma, biż-żmien. Iva, televizjoni narawhom jitbewsu wkoll. Ija, le, fis-sens, le, għal-bewsa bewsa sabiħa. Nħobb imbowsi. Tbewsu kemm tifilħu, tbewsu. Nħobb imbowsu nagħmel. Mela, in-numri tutun